Donna Borci Berras ta' 29 sena hi waħda mill-akkużati li qed tiġi interrogata b'rabta ma' serqa li seħħet minn ħanuta deb fiż-Żurrieq il-ġimgħa filgħaxija u li ħallit raġel ta' 67 sena fil-periklu tal-mewt wara li ġie aggredit u marbut mill-ħallelin. Għada mhux magħrufa l-identità taż-żewġ tirġiel li allegatament huma wkoll involuti fil-każ u li flimkien ma' Borci Berras ġew arrestati l-bieraħ f'binja abbandunata f'Taslima. Borci Berras kellha diversi każi preċedenti fil-qorti. Fl-2015 fl-età ta' 20 sena u f'perjodu li kienet ukoll tqila u bil-vizzju ta' droga hi kienet intbatet 2 u 8 xhur ħabs wara li ammettit li serqet eluf ta' euro f'ġojellerija u flus kontanti. F'dan il-każ li hu simili għal dak tal-ġimgħa, Borci ukoll kienet fil-preżenza ta' żewġ persuni oħra meta daħlu fid-dar ta' anzjana ta' 92 sena. F'każ separat f'Ottubru tal-2019 kienet ukoll ma' żewġ persuni oħrajn li allegatament attakkaw anzjan ta' 79 sena fuq siġu tar-roti bl-iskop li jiserquh. U dan l-istazzjon li qed jiżvela esklusivament din l-informazzjoni 24 sija wara li 3 persuni ġew arrestati waqt li kienu qed jistaħbew f'binja abbandonata f'Taslima. Aktar kmieni kien Wandotkom.mt li żvela kif il-pulizija rnexxilha wkoll issib iddepu l-ammont konsiderevoli ta' flus kontanti li kienu nsterqu. Fi stqarrija l-pulizija konfermat dak li kienu kol diġà żvela dan l-istazzjon, jiġifieri li l-allegati ħallelin huma żewġ irġiel barranin ta' 37 sena u 26 sena u mara Maltija ta' 29 sena, b'referenza għal Donna Borci Berras. Hawnhekk intqal kif tard il-ħadd filgħaxija l-pulizija ċirkondat il-post abbandonat u malli daħlu ġewwa 3 persuni pruvaw jaħarbu iżda ġew arrestati mill-ewwel. Huma qegħdin jinżammu fil-lokab fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana għal aktar stħarriġ. Fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u l-inkjesta maġisterjali brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin. B'reazzjoni għal dan il-każ il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Bajrin Kamilleri saħaq kif min wettaq reati bħal dawn se jinqabad u jrid jiffaċċja il-konsegwenzi. Fuq Facebook il-Ministru Kamilleri kiteb li s-soċjetà u l-Istat ma jittollerawx aġir bħal dan ġej minn fejn ġej u jagħmlu min jagħmlu.